Fid-dibattitu dwar il-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni kien hemm 28 siegħa ta' diskussjoni li matulhom tkellmu b'kollox 44 deputat parlamentari miż-żewġ naħat. Għan-naħa tal-Gvern għala ostingat li għall-kuntrarju ta' kif jiġri s-soltu ma laqx Lorenz Gonzi għax maċċettax li jitkellem qabel Pulicino Orlando. Ostingat tiddikjara li mhux ser jaċċetta r-riżultat ta' referendum u f'każ li l-poplu jivvota iva dan m'għandux jorbot idejn il-parlamentari meta jiġu biex jilleġislaw. Iżda s-Segretarju Parlamentari Mario De Marco qal li l-poplu huwa sovran u l-vuċi tiegħu għandha dejjem tinstema'. Filgħodu beda jitkellem Jeffrey Pulicino Orlando li min-naħa tiegħu qal li kien ser jivvota favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni sabiex permezz ta' referendum jagħti opportunità lil poplu ħalli jagħmel għażla ħielsa. Il-mistoqsija proposta hija waħda validissima. Tagħti perspettiva ċara ta' x'qiegħed jiġi propost fil-liġi. Jeffrey Pulicino Orlando qal li kemm il-darba vvota favur il-Gvern madankollu f'din l-okkażjoni kien kostrett jivvota favur l-Oppożizzjoni għaliex jemmen fil-libertà. Libertà għal Pulicino Orlando li kienet tifforma parti mit-twemmin politiku tal-Partit Nazzjonalista tul is-snin 80. Għadni s'issa ma nistax nifhem li partit li jemmen fil-libertà jieħu dan il-pass. Jeffrey Pulicino Orlando li għamel id-diskors tiegħu mill-bankijiet ta' quddiem anke jekk huwa backbencher għalhekk fuq dawk li qed jopponu il-liġi dwar l-introduzzjoni tad-divorzju. Min qed jopponi qed jagħmel hekk u ħanajda b'responsabilità di. Mhux għax hemm xi ħaġa ħażina fil-liġi, mhux għax din il-liġi ħadd tkun ta' dannu għas-soċjetà, qed jagħmel hekk biss għax irid jimponi t-twemmin tiegħu fuq ħadd ieħor. Id-deputat nazzjonalista kritika bl-aħrax lill Ministru Tonio Fenech u qal li min irid iġib l-interessi tal-Knisja qabel tal-poplu missu daħal soċju u mhux politiku. Hawnhekk mhux qed nirrappreżentaw il-Knisja f'dan il-Parlament. Aħna rappreżentanti tal-poplu f'dan il-Parlament. Jekk fil-każ mhux leġislatur imissu daħal soċju xi entità li hija parti mill-komunità ekklesjastika. Tonio Fenech min-naħa tiegħu wieġeb id-dikjarazzjoni tad-deputat nazzjonalista Pulicino Orlando u qal li mhux ġust li kollega tiegħu jitkellem fuqu b'dak il-mod.